Malta se tilqa' 13 il-edizzjoni tal-laqgħat Arraiolos fejn is-sitwazzjoni kurrenti tal-immigrazzjoni u l-faqar se jkunu fuq nett tal-aġenda għad-diskussjonijiet bejn il-presidenti. Bit-tħejjija għal dan il-forum, il-President Marie-Louise Ewropea tkellmet dwar it-temi ewlenin f'dan l-avveniment li din is-sena ingħata l-isem ta' Crossing Borders. Niddiskutu fuq issues ta' Ewropa soċjali, ġifieri qed nitkellmu fuq l-issue ta' inklużjoni, l-issue ta' ġustizzja soċjali, l-issue ta' 180 miljun persuni Ewropej li fil-fatt huma fix-xifer tal-faqar u allura se nkunu qegħdin niddiskutu dan kollu bejnietna it-tlettax bit-tama li nsiru aktar sensittivi, iktar konxi tal-affarijiet li qed jiġru madwarna u fil-pajjiżi rispettivi tagħna. Matul dan il-forum, il-Professur Carmel Borġ flimkien mal-Professur Stephen Kalleja se jmexxu qatt ta' diskussjonijiet. Borġ tenna li l-ħidma biex inreġġgħu il-mudell soċjali li tħaddan fl-imoddi huwa l-qofol sabiex innaqsu il-livelli tal-povertà. 0.6% tal-ħaddiema fl-Unjoni Ewropea qegħdin jaħdmu, però qegħdin jaħdmu b'mod prekarju allura wkoll qegħdin jissiltu mal-linja tal-povertà, tal-faqar. U allura f'din is-sitwazzjoni il-mistoqsija ewlenija li se nsaqsu hija kif l-Ewropa tista' tirkupra il-mudell soċjali li żviluppat wara t-tieni gwerra dinjija u li ddefendiet u li sostniet. L-ewwel forum Arraiolos beda l-ewwel darba fl-2003 fil-Portugal ġewwa r-raħal stess ta' Arraiolos. Malta ngħaqdet ma' dan il-grupp sentejn ilu u din se tkun it-tielet darba li se tkun qed tieħu sehem. Il-President Marie-Louise Ewropea se tkun l-ewwel President mara li tattendi dawn il-laqgħat.